Il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa biex fejn hu possibbli jkun evitat li persuni joħorġu mid-dar, speċjalment l-anzjani, qiegħed jinstema'. Pjazza Antwan de Pol fraħal ġdid, pjazza li s-soltu tkun miżawda bin-nies minn filgħodu sa filgħaxija, iżda llum stajna nosservaw li l-pjazza hija ferm iktar kwieta mis-soltu. F'waħda mill-ikbar pjazzis f'pajjiżna iddomina andament ferm iktar kajman mis-soltu. Bil-ftit li ħarġu għal xi qadja, jidher ċar li l-maġġoranza tal-poplu qiegħed isegwi d-direttivi u l-pariri tal-awtoritajiet. ċertu ħwienet fil-pjazza qed jiġu affettwati minħabba din is-sitwazzjoni. Jekk għamilna żewġ sies kollox illum ħafna. Forsi bej wieħed oħra kemm tbieħ par iżraben is-soltu. Soltu nbiew eżempju 25 par, 30 par ġurnata, illum tnej l-iktar. Ħwienet meqjusa bħala essenzjali bħall-ispiżeriji xorta kellhom andament tajjeb. Kont qed jaħseb biex jilqalu għal-Mart u għad-din il ġib miegħu l-coronavirus. Iktar affarijiet li bħal-istat jimxu ovvjament huma sanitizers biex dak li jkun dejjem ikun preparat u fl-istess jilqgħu għal-affarijiet li jwasslu għad-deni u jaraw kif jistgħu jilqawlu. Sentiment simili f'ħanut tal-ħaxix faċċata tal-Knisja ta' Kristu Reħ. Aswa ħafna, kellna nżommu l-kju barra, kulħadd jaħseb il-ħin kollu għaddejjin. Fil-vetrini u l-bibien ta' diversi ħwienet kien hemm diversi twissijiet sabiex in-nies jieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa qabel jitlu fil-ħanut. Kien hemm ukoll min it-tanta xorti ħjar jekk il-Knisja hix miftuħa biex forsi jgħid posta rużarju, kif ukoll oħrajn li marru jiġbdu l-flus mill-ATM fejn in-nies qagħdu attenti u żammew distanza notevoli bejniethom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.